Jekk tkun qed tagħmel xi ħaġa tajba ma tistax tieqaf nofsa. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija f'intervista ma' The Malta Independent on Sunday fejn tenna li l-Partit Nazzjonalista imur aħjar f'sontaġġi jekk juża l-enerġija tiegħu fil-ġlieda kontra l-korruzzjoni u n-nuqqasijiet kollha tal-Gvern minflok ma juża l-enerġija fit-tilwin intern. Huwa tenna li s-sigriet huwa li kulħadd jiġbed ħabel wieħed u jaħdem flimkien. Huwa kompla jgħid li l-partit tejjeb il-qagħda finanzjarja tiegħu u ħareġ b'ħafna proposti u idejat li jħarsu lejn il-ġid komuni tal-poplu Malti u Awċi. Fl-intervista ma' The Malta Independent, Adrian Dalija wieġeb ukoll dwar l-allegazzjonijiet relatati mal-messaġġi fuq WhatsApp ma' Jurgen Fenek, messaġġi li fl-aħħar ġimgħat inħarġu mock-ups dwarhom. M'hemm ebda allegazzjoni ta' wrongdoing jew illegalità. At all minn imkien. Inġifieri anke jekk tara dak li allegatament intqal, assolutament m'hemm xejn illegali ħanibdew minn hemm. So there is no unethical behavior, no illegal behavior, no abusive behavior, nothing. But that's number one. Number two, jien mhux tal-liħat tal-liena mort u ħadd ġurament fil-reġistru tal-qorti illi l-allegazzjoni prinċipali li b'xi mod taċċettajt flus, jew tlab tal-flus, jew xi ħadd bagħtli flus, relatata wkoll speċifikament ma' kampanja ta' l-MEP David Casa hija assolutament inveritiera u dik ċħatta bl-iktar mod kategoriku. Huwa tkellem li ma kien hemm ebda tip ta' komunikazzjoni wara li kien hemm l-iżviluppi li rabtu lil Jurgen Fenek mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Adrian Dalija sqar ukoll li jinsab imħasseb minħabba li għandna persuni li qegħdin f'kumpaniji segreti u li qed jisirqu lill-poplu Malti, persuni li huma esponenti ewlenin jew li kienu esponenti ewlenin fih dan il-Gvern Laburista. Dwar il-kwistjoni fih dan il-Partit Nazzjonalista, Adrian Dalija sqar li ħanota tal-messaġġi mgħoddija minn membri parlamentari u nies fil-partit biż-żewġ voti ta' fiduċja li huwa ma kisibx l-appoġġ. Huwa qal li jwarrab jekk iħoss li dak li qed jagħmel ikun qed jieħu lill-partit fid-direzzjoni l-ħażina, jew inkella jekk dawk it-tesserati li eleġġewh ma jibqgħux jemmnu fih. Però dejjem jekk ikun hemm il-bżonn jiena ma niddejja qatt illi bumilta kbira immur insaqsi u ngħid isma' jiena qiegħed hawn biex inservi, triduni inservi imma b'mod li nista' naħdem. Finalment huwa stqar li r-responsabilità tiegħu bħalissa hija dik li jibqa' jaħdem favur il-Partit Nazzjonalista u favur pajjiżna u hekk lest li dan jibqa' jagħmlu sal-aħħar.